Science in the City, festival li jaqgħat l-arti u x-xjenza flimkien, festival fejn ix-xjenza tintaqa' mal-mitoloġija, festival fejn wieħed jista' jitgħallem dwar it-terremoti, il-konservazzjoni tal-ilma, l-ambjent u ħafna affarijiet oħra. Dan hu biss toma ta' dak li wieħed għandu jistenna meta jattendi Science in the City ta' din is-sena li se jsir fid-29 u 30 ta' Settembru. Għall-ewwel darba wara l-pandemija dan il-festival se jerġa' jsir fi Pjazza Tritoni, iżda mhux biss. Dan għaliex l-avveniment se jsiru wkoll fi ġnien il-Biskuttin u numru ta' teatri fil-qrib. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fl-Università ta' Malta, il-koordinatur tal-festival Edward Duka qal l-attivitajiet għal din is-sena huma sensibbli għall-isfidi kollha li qed naffaċċjaw. Il-29 u 30 ta' Settembru għandna Street Festival u l-Performance Festival tagħna li ħadkun Tritoni u l-Performance Festival il-Catholic Institute ukoll Sala San Domingos Spazju Kreattiv. U ħajkun hemm shows, performances, affarijiet fuq upcycling tal-ħwejjeġ, robotics. Apparti minn hekk matul ix-xahar ta' Settembru se jkun hemm numru ta' avvenimenti brabta ma' dan il-festival. Min-naħa tagħha l-manager tal-festival Karen Fiorini qalet li wieħed mill-iskopijiet ewlenin għal dan il-festival huwa li jiffukaw fuq kif wieħed għandu japplika r-riċerka u t-tagħlim fid-deċiżjonijiet ta' kuljum minn terremoti għal saħħitna jew kif għandna ninnavikaw fid-dinja diġitali. Ir-rettur tal-Università ta' Malta Alfred Vella min-naħa tiegħu sostna li x-xjenza tagħti lill-bniedem l-għodod biex ittejjeb il-benesseri u saħaq li dan l-avveniment iwassal biex iqarbu x-xjenza lejn iċ-ċittadini. Fil-festival Science in the City ta' din is-sena se jkun hemm attivitajiet mill-aktar kreattivi u uniċi, fosthom avveniment interessanti fejn ix-xjenza se tkun qed tintaqa' mal-mitoloġija. F'kummenti ma' Net News Jeremy Grek li huwa l-moħħ wara mitox-xjenza qal li permezz tal-mitoloġija flimkien mas sismologu Matthew Aġus se jwasslu għarfien dwar xi kkawża t-terremoti u dan kollu se jkun abbinat mal-Minotawru. Huwa qal li din il-produzzjoni tirrikjedi ħafna xogħol fil-waqt li jitfalu daw kollha li jattendu se jkollhom l-aqwa esperjenza. Bħala proċess għandek kostumi li qegħdin naħdmu wkoll ma' riċerkaturi storiċi li qed jagħtuna xi ħaġa awtentika bħala prodott u ovvjament il-festival management kollu li qed jgħin biex nissolidifikaw u nagħtu prodott tajjeb. Jeremy Grek spjega kif ħareġ b'din l-idea li jaqgħat il-mitoloġija max-xjenza fil-waqt li spjega s-sinifikat tal-Minotawru meta niġu għat-terremoti. Għal dan il-proġett l-attriċi prinċipali se tkun tifla ta' 9 snin li hija l-unika tifla li ma tibżax minn dan il-Minotawru għaliex permezz ta' xjenza hija qed tifhem x'inhu jiġri madwarha. Dejjem kien hemm din-mitoloġija tal-Minotawru li ġejja minn Kreta antika u jien li nixtieq nagħmel hija kif nista' nintroduċi dawn l-istejl li aħna trabbejna bihom lil tfal żgħar li bażikament illum il-ġurnata qas biss jafu bihom, imma biex intuhom aspett ukoll modern nintroduċuhom via x-xjenza. Bażikament il-Minotawru li kien jaġġo din il-labirint taħt l-art, kull meta kien jgħajjad, meta kien jirrabja, l-art kienet tiċċaqlaq. Issa meta aħna naħsbu fuq il-mod kif jinstema' terremot, dejjem jinstema' jisu barri qiegħed jissalvaġġja jgħajjad. U minn hemmhekk ġejja fil-fatt il-mitoloġija tal-Minotawru nnifsu. Giulia Falzon għal Net News.